u natukom il-wara nofsinhar it-tajjeb. Din hija xandira diretta minn Tapinu Għawdex. Illum il-5 ħadd tar-Randan, il-Knisja f'Għawdex sejra tiċċelebra it-triq tas-salib, il-mixja wara Ġesu fil-passjoni tiegħu. Dan se nagħmluh bl-għajnuna tal-14 stazzjon illi jinsabu weqfin tul il-għolja ta' Ammar, l-għolja faċċata tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Din il-via sagra sejra titmexxa mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Bis-sem tal-poplu ta' Alla f'din il-gżira ta' Għawdex, fil-fatt ma' kull stazzjon koppja minn waħda mill-14, anzi mill-15 il-parroċċa ta' djoċesi tagħna sejra takkumpanja lill-isqof. Il-kor djoċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorjan Portelli qiegħed ikanta l-innu liturġiku sabiħ tal-ġimgħa l-kbira Vexilla Regis. Innu illi aħna smajna diġà fil-bidu ta' dan ir-Randan meta l-kurċifiss ta' Ġiesu inġab f'pellegrinaġġ fil-Knisja fil-parroċċa u fuq it-suntier tal-Knisja Parrokjali ta' Insilem. Biex bid-dem tiegħu innifsu jitqaddes il-poplu. Ejjew mela noħorġu niltaqgħu miegħu il-barra mill-kamp mobbijin blajb li rafaqu. Għax aħna hawnhekk m'għandniex il-belt li tibqa' għal dejjem, iżda qegħdin infittxu dik li għad trid tiġi. Għal dan il-ġublew, il-Knisja tridna nkunu pellegrini tat-tama. Jiġifieri mexxin fl-istorja bħala xhieda ta' Kristu, it-tama tagħna. Ejjew nimxu mill-ġdid il-Via Crucis ta' Ġesu, flimkien ma' Marija, Om tiegħu u tagħna, bħala it-tappi tal-pellegrinaġġ personali tagħna ta' konverżjoni u ta' ritorn lejn il-missier. Nitolbu. O Alla, bidu u tmiem ta' kollox, li tiġma' l-umanità kollha fit-tempju ħaj ta' ibnek. Għamel li permezz tal-ġrajiet ħinja u kibja ta' din id-dinja, inżommu sħiħa it-tama tagħna fis-saltna tiegħek. Żguri li bis-sabar tagħna qed niksbu l-ħajja bi Kristu Sidna. Amen. L-ewwel stazzjon, l-aħħar ikla mad-dixxipli. Il-riflessjonijiet ta' din il-via sagra illi imsejsa fuq il-bolla tal-indizzjoni tal-ġublew tat-tama tal-Papa Franġisku spess non confundit. Naturalment dwar it-tema sabiħa tat-tama li qed iddawwal dan il-ġublew. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Mela jekk jien li jien il-mulej u li mallem, siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxejn. Li ma ssibx lena fil-liġi tiegħek, kont nintem fin-niket tiegħi. Ma ninsaqat il-preċetti tiegħek, għax bihom int tagħtini l-ħajja. Mill-bolla tal-Papa Franġisku spess non confundit. Li timxi wara Ġesu mhix ħaġa faċli, għax titlob doġilità għal pjanijiet ta' Alla. F'dan is-sens, it-tama nisranija ma tilludix u ma tiddelludix, għax hi mibnija fuq iċ-ċertezza li xejn u ħadd ma jistaqat jifridna mill-imħabba ta' Alla. L-imħabba ta' Alla hija l-għajn tagħna u d-destinazzjoni tagħna. U huwa għalhekk li din it-tama ma tċedix fid-diffikultajiet. Hi tinbena fuq il-fidi u titmantna bl-imħabba. U hekk tagħtina li nibqgħu nħarsu l-qudiem fil-ħajja.
Marija, l-ewwel dixxiplu ta' Ġesu, tallimna nemnu fil-pjanijiet misterjużi ta' Alla li fihom hu kontemplat li aħna nitbaxxew biex ngħixu fil-milja tagħha l-umiltà ta' Ġesu. Għal kull invokazzjoni jinwieġbu itlob għalina. Qaddisa Marija, għaddejja tal-mulej, itlob għalina. Qaddisa Marija, dixxiplu fidejl, itlob għalina. Qaddisa Marija, l-umli, itlob għalina. Qaddisa Marija, għajn tat-tama, itlob għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-lubitna, ma nafru l-ħati għalina. Ma taħanniex fit-tġrid, iżda ħnisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbil issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejna ħenna lina u l-maħfra ta' dlubitna għatina. Tieni stazzjon. Ġesu jitlob fil-ġnien ta' Qari bil-Evanġelju skont San Luqa. Mbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-olja taż-żebbuġ u d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom, itolbu li ma tidħlux fit-tiġrib.
Qudiemek nitlob qalbi kollha, ħenna lija skont il-weda tiegħek, jien qist sewwa l-mixi tiegħi u rġajt lura lejn il-preċetti tiegħek. Mill-ittra tal-Papa Franġisku lil Mons Rino Fisichella għal ġublew tal-2025. It-talb u bħal leħen tal-qalb waħda u r-ruħ waħda li jitlaħħam fis-solidarjetà u fil-qsim tal-ħobs ta' kuljum. Talb li bih kull raġel u mara ta' din id-dinja jistgħu iduru lejn Alla biex jesprimulu dak li hemm fis-satra ta' qalbhom. Talb bħala triq għalliema lejn il-qdusija li twassalna biex ngħixu il-kontemplazzjoni anke qalb l-azzjoni. F'kelma waħda, sena intensa ta' talb fejn il-qlub jinfetħu biex jilqgħu il-kotra tal-grazzja u nagħmlu mill-missierna it-talba li Ġesu għallimna, il-programm tal-ħajja ta' kull dixxieplu tiegħu. Marija, Verġni tat-talb, tenna niksbu biex fiskiet ta' qalbna nintebħu bin-nostalġija ta' Alla għaliex qalbna imaħluqa għalik u Alla. Għal kull invokazzjoni inwieġbu itlob għalina. Marija bin Sion, itlob għalina. Marija mara ta' skiet, itlob għalina. Marija, int li toss il-kelma, Itlob għalina. Marija, int li titlob mad-dixxiepli, Itlob għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Tielet stazzjon. Ġuda jitradixxi lill-imgħallem tiegħu. Naduraw
Gesù immerkuk, għax salibek u l-mewtijek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Malli jimbaġġu da wasal, baqa sejr fuqu qallu, Rabbi, u biesu, huma meddew dejjem fuqu u qabduh. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jiqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Mill-bolla tal-Papa Franġisku spes non confundit. Iva, għanna bżonn nimtlew bit-tama biex nagħtu xhieda kredibbli u attraenti tal-fidi u l-imħabba li nġorru f'qalbna. Biex il-fidi tkun ħinja, l-imħabba imħeġġa. Biex kull persuna tkun tista' tagħti imqard bis-sima, ġest ta' ħbiberija, ħarsa fraterna, widna sinċira, servizz b'xejn, għax taf illi fl-Ispirtu ta' Ġesu dan jista' jsir għal min jirċevih żerrija għammiela ta' tama. Marija, ismek ifisser maħbuba ta' Alla. Imxi magħna u fakkarna li aħna il-kol maħbubin ta' Alla. Għax mhux aħna ħabbejna l-Alla, imma hu ħabna l-ewwel. Om l-imħabba, Itlob għalina. Om il-mulej li ġie għandna, Itlob għalina. Om tal-ħniena, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubitna, għalma naħfru il-minuħa għalina, la taħannix fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubitna għatina.
Ġesu Naturawko Ġesu iperkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti bdejtna. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Lil Ġesu wara li taw ħiswat Pilatu tawlhom biex isalbuh. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet. Mnejn se tiġini l-għajnuna? L-għajnuna tiegħi mingħand il-Mulej li jagħmel is-sema u l-art. Il-ġudizzju ta' Pilatu jinkarna il-ġudizzju li tendenzjalment ikisser lill-foqra u l-makusa. U differenti minn dan il-ġudizzju ta' Alla li hu imħabba u li jibni fuq l-imħabba, b'mod speċjali fuq kemm inkunu jew ma nkunux ħaddimnija ma' dawk l-iktar fil-bżonn, li fihom Kristu li mħallef innifsu u preżenti. Inkunu niġġudikaw skont kif jaħseb Alla, meta ngħixu relazzjoni ta' verità ma' Alla mħabba u magħna nfusna fih dan il-misteru tal-ħnina divina li ma nistgħux nifhmuh għal kollox. Marija, pellegrina tat-tama, tenna inħarsu binħabba lejn il-proxmu tagħna, bla ma niġġudukaw għad-dera tiegħu jew skont il-viżjoni dejqa tal-ispirtu tagħna. Santa Marija tat-tama, Itlob għalina. Santa Marija mimlija bil-grazzja, Itlob għalina. Santa Marija tad-dawl, Itlob għalina. Santa Marija selħan tal-maħqurin, Itlob għalina. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna, għalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Ġesu tiegħi, rasek aziza, bini kisek, ta' kixak, kienu l-ħafna, tubi tiegħi, Ġesu twajjem, aferu hemm. Ġesu tiegħi, min kellu l-ħila, jerfa' idu fuq għadej. Kienu l-ħafna, tubi tiegħi, Ġesu twajjem, aferu hemm. Il-ħames stazzjon. Ġesu jiltaqa' ma' ommu. Naturawko Ġesu iperkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti bdejtna. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
Mela kif Ġesu lebaħ l-ommu u l-disċiplu li kienu ħobb wieqef ħdejja, qal l-ommu, mara, hawn u ibnek. Min jittama fil-mulej u bħall-olja ta' Sion li qatt ma titħarrek imma fis-sot għal dejjem. Bħalma l-oljiet iduru madwar Ġerusalem, hekk il-mulej madwar il-poplu tiegħu min issa u għal dejjem. Min fuq is-salib Ġesu tana lil Marija bħala it-tama. Mhux ta' bxejn illi il-pjetà popolari tissokta ssejjaħ lil Verġni mqazza bħala Stella Maris. Titlu li jesprimi it-tama ċerta li fil-ġrajiet imqalba tal-ħajja l-om ta' Alla taqbes għalina biex tenna, tweżinna u tistedinna nafdaw u nkomplu nittamaw. Nilqaw għalina l-kelmiet illi Marija tlissen liż-żagħżugħ ta' Guadalupe. Forsi minix hawn ħdejk jien l-om tiegħek? Ġesu tana lil Marija bħala ħelwa u kollha għoża biex tħares il-mixi tagħna biex issarraħna għal pit-tiġrib biex tmexxina fil-virtu u fis-sabar. Verġni fidila, Itlob għalina. Verġni ta' skiet, Itlob għalina. Verġni ta' smieħ, Itlob għalina. Verġni tal-Magnificat, Itlob għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru il-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina meta tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' d-nubietna għatina. Is-sitt stazzjon, Ġesu jaqa' taħt is-salib. Nadorawk, o Ġesu imbirku. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Iżda hu rafa' fuqu il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Ma jħalli qatt li riġlek jotor, ma jonosx dak li jħarsek. Ara, la jonos u lanqas jorqod
dak li ħares lill-Iżrael. Is-sena ġubilari, sena ta' grazzja u ta' konverżjoni, għandha tkun appell ukoll lin-nazzjonijiet li qed jgħumu l-aktar fil-ġid biex jarfu s-serjetà ta' tant deċiżjonijiet meħuda u jistabbilixxu li jinħaffru id-djun lil pajjiżi li qatt ma jistgħu iħallsuhom lura. Dan ifisser li narfu il-wiċċ ta' Ġesu f'dawk kollha li fi żmienna qed ibatu l-konsegwenzi ta' inġustizzji u ħażen li nies bla skrupli jabbu fuq l-ispallejn ta' min hu l-aktar fqir. Fi Kristu, aħna msejħin nagħtu xhieda li l-popli kollha għandhom jett ikunu magħrufin għad-dinjità umana u soċjali tagħhom. Marija tenna f'din il-ħidma. Il-ħellies Itlob għalina. Il-mifdijin. Itlob għalina. Il-ġnus kollha. Itlob għalina. Li trid il-ħelsien ta' ulidek. Itlob għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħennalina u l-maħfra tad-nubietna għatina. Is-saba' stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Nisa ta' Ġerusalem, mhux li jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lill-uliedkom. Dawk li jiżirgħu fid-dmuħ jaħsdu bil-għana ta' ferħ. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru żerrija għażrieħ. Iżda huma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ,
iġorru l-qatet f'idejhom. Li nkunu pellegrini ma' Kristu ifisser nitolbu u nagħtu il-maħfra bil-qawwa tat-tama. Aħna nafu li meta naħfru ma nkunux nibdlu l-passat, ma nistawx nibdlu dak li daġġa seħħ, u madankollu il-maħfra tista' tippermetti li nibdlu l-futur u li ngħixu b'mod differenti, bla rabja, korla u vendetta. Il-futur imdawwal mill-maħfra jagħtina li naqraw il-passat b'għajnejn differenti, iktar sereni, imqar jekk imħaffra bidmuħ. Meta nibku il-miżerji u l-ħtijiet tal-umanità, nkunu noqorbu lejn kull bniedem li magħna qed iġorr it-taħbit ta' mixja li xi kultant jibsa imma li Marija timxija magħna. Marija imbirka fost in-nisa. Itlob għalina. Marija dinjità tan-nisa. Itlob għalina. Marija kobor tal-mara. Itlob għalina. Marija tama ta' min jindem. Itlob għalina. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-samek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Min stazzjon, smun minn ċirena jgħin lil Ġesu jerfa' is-salib. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Abdu wieħed jismu Xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba u għabbeħ bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu. Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerq. Bil-għajnuna li tal il-Ġesu fit-triq tal-Kalvarju, Xmun minn Ċireni
jallimna nofru sinjali ta' tama fuq kollox lil morda li jinsabu f'dar jew f'xi sptar. Id-batijiet tagħhom jistgħu jsibu serħan fil-qrubija ta' persuni li jżuruhom u fl-imħabba li jirċievu. L-opri tal-ħnina huma wkoll opri ta' tama li jinqlanqlu fil-qlub sentimenti ta' gratitudni. Marija tallimna l-għoża għall-oħrajn, l-attenzjoni għal minu fil-bżonn. Meta nimxu magħha nifhmu l-valur tas-sagrifiċċju tagħna nfusna għal ġid ta' min qed ibati. Marija għaddejja tal-mulej. Itlob għalina. Marija għaddejja tal-kelma. Itlob għalina. Marija għaddejja tal-fidwa. Itlob għalina. Marija ġbija tal-Knisja. Itlob għalina. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubitna għatina. Id-disa stazzjon. Ġesu imnezza minn ħwejġu. Nadorawko Ġesu iberku. Għax salibek u l-mewtijek inti ftejtna. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu lill-bestijaw u qasmuh f'erba' sem lil kull wieħed minnhom. Bil-lejl fismek niftakar mulej u nħares il-liġi tiegħek. Din il-barka li messet lili li jiena nħares il-preċetti tiegħek.
Ġesu imneżza minn ħwejġu jurina il-bniedem bħala vittma tal-injoranza u tas-supervja umana. U refa' fuqu l-ħtija tagħna biex jurina il-gravità kollha tagħha. Jekk jonqos il-pedament ta' Alla u it-tama tal-ħajja ta' dejjem, id-dinjità tal-bniedem tonqos ħafna. Kif spiss illum jiġri. U l-enigma tal-ħajja u tal-mewt, tal-ħtija u tal-indiema, jibqgħu bla tweġiba. U għalhekk, mhux ftit drabi, il-bnedmin jaqgħu fid-disperazzjoni. Ġesu imsejjaħ il-massu daxxa bin Marija, forsi għax ridu jbaxxuh fir-realtà matul is-sekli dan der bħala titlu ta' mħabba profonda u sinċira. Marija Verġni ta' smieħ. Itlob għalina. Marija Verġni tal-umiltà. Itlob għalina. Marija Verġni tas-sabar. Itlob għalina. Marija Verġni tal-gratitudni. Itlob għalina. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, għalma naħfru l-minuħa tijalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubitna għatina. L-10 stazzjon. Ġesu imsammar mas-salib. Nadurawk, o Ġesu, iperkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejsa. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm lilu u lil-ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor fuq ix-xelluk. Qalbi bħal xema, iddub ġewwa fija, abda klieb daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni, taqbuli jdejja u riġlejja. It-tama titwilet mill-imħabba u tissejjes fuq l-imħabba li tgelgel mill-qalb ta' Ġesu minfuda fuq is-salib. Hija l-istess ħajja ta' Ġesu li permezz ta' dan id-don ta' mħabbtu tidher fil-ħajja tal-fidi tagħna
li tibda bil-mamudija, tikber fid-doċilità għall-grazzja ta' Alla u għalhekk hi animata mit-tama, dejjem imġedda u imsaħħa mill-azzjoni tal-Ispiritu Santu b'mod li ma tiġġarrafx. Ma' Marija naslu fuq il-Kalvarju bis-salib tagħna. Inqeduh f'riġlejn Ġesu imsallab biex b'miegħu u permezz tiegħu isir triq tad-dawl għall-mexi tagħna. Marija imnikta. Itlob għalina. Marija il-Knisja. Itlob għalina. Marija l-imwarbin. Itlob għalina. Marija il-moribondi. Itlob għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La taħallix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-11 il-stazzjon. Ġesu imut fuq is-salib. Naturawko Ġesu jiperku. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejta. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kif Ġesu ħal qal kollox u mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Jiftakru t-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u qudiemu jinxteħtu ir-razzezz kollha tal-ġnus. Marija f'riġlejn is-salib waqt li qed tilmaħ il-Ġesu innoċenti ibati u imut, imqarjek minn fuda minn niket agonizzanti, it-tenni liva tagħha, bla ma titlef it-tama u l-fiduċja fil-mulej. Hekk hi għalina ikkoperat fil-milja ta' dak li bina kien qal dwar il-mewt tiegħu fuq is-salib. Marija, fl-uġieħ ta' dik id-tbatija offruta bimħabba, saret tagħna, it-tama. Ma' Marija nibqgħu taħt is-salib biex nitalmu l-obbedjenza li jissaffi l-qalb tagħna minn kull ħażen, biex insiru offerta prezzjuża u moġuba minn Alla. Marija it-tama. Itlob għalina. Marija fidila sa taħt is-salib.
itlob għalina. Marija fidila fl-istennija. Itlob għalina. Marija fidila fil-mixja wara Ġesu. Itlob għalina. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-samek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, għalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina meta nbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' d-nubietna għatina. It-12 stazzjon. Ġesu imniżżel minn fuq is-salib. Nadurawk Ġesu imerkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wieħed mis-soldati nifidlu ġembu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Il-pellegrinaġġ tagħna fuq din l-art għandu destinazzjoni. It-tmien jum, jiġifieri dak tal-qawmien. Il-jum li jmur li lem mir-ritmu tas-soltu, immarkat minn tmiem kull ġimgħa. U hekk jiftaħ iċ-ċiklu taż-żmien għad-dimensjoni tal-eternità, għall-ħajja li tibqa' għal dejjem. U pellegrinaġġ imqanqal mit-tama li jixxieda l-aktar konvinċenti tagħha joffru ilna il-martri li sħaħ fil-fidi tagħhom fi Kristu l-xoxt għarfu jiċħdu l-istess ħajja ta' hawn isfel biex ma jitradux lill-mulej tagħhom. Ġesu hu mniżżel mis-salib biex jidħol fil-qlub tagħna. Marija li tallimna nilqgħu il-verb tal-ħajja kif laqgħet hu stess fit-tħabbira tal-Anġlu. Marija preżenza kollha dawl.
itlob għalina. Marija Awwa tal-Emerġinati, Itlob għalina. Marija Faraġ tal-Migranti, Itlob għalina. Marija Malma tal-Okkoljenza, Itlob għalina. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jikda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, għal-ma naħfru l-minu ħati għalina, la d-daħanniex fit-tġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' d-nubietna għatina. it-13 stazzjon. Ġesu midfun f'qabar ġdid. Nadurawk, Ġesu, iberku. Għax talibek u l-mewt tiegħek inti fdejta. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Giuseppi minn Arimateja ħal ġisem u kefnu fl-iżar nadif u qiegħdu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Jien bleħenoli l-mulej insejjaħ u jweġibni mill-għolja mqazza tiegħu. Immur nimtet u norqod u nqum għax il-mulej iżomni. Li nimxu ma' Kristu sal-qabar ifisser nozzu fil-ħemda ta' sebtilejt. Biex għad-dawl tal-grazzja nerġgħu norbtu il-ħjut tal-ħajja tagħna. Dan huwa wkoll is-sens tal-pellegrinaġġ u ta' kull ġrajja ġubilari. Għax il-mixi u tipiku ta' min qed ifittex x'inhi t-tifsira tal-ħajja. Il-pellegrinaġġ bil-mixi jiffavorixxi ħafna il-kixfa mill-ġdid tal-valur ta' skiet, tat-taħbit, ta' dak li hu essenzjali. Nitalmu minn Marija inħarsu fis-sikta il-kelma ta' Alla fina, anki fil-momenti tal-ikbar batija li ma nistgħux nifhmuhom. Bl-għajnuna tagħha nibqgħu fisliem u d-dinjità imqarqar bil-provi. Verġni ta' skiet, Itlob għalina. verġni tal-istennija, Itlob għalina. verġni fidila għal kelma ta' Alla, Itlob għalina. verġni arfa. Itlob għalina. Missirna li inti fis-smawiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u bil-maħfra ta' dnubietna għatina. L-14 stazzjon. Ġesu rebbieħ fuq il-mewt. Nadurawk, o Ġesu imerkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti ftejta. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. L-anġlu qal lin-nisa, xejn la tinħasdu, qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Għammu l-mewt mhuwiex hawn. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Int allimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Kristu miet, difnuh, għam il-mewt, der. Għalina għadda mit-traġedja tal-mewt. L-imħabba tal-Missier għajmitu bil-qawwa tal-Ispirtu u għamlet mill-umanità tiegħu l-ewwel ħsat tal-eternità għas-salvazzjoni tagħna. It-tama nisranija tikkonsisti propju f'dan. Qudiem il-mewt, fejn kollox jidher spiċċa, għandna ċ-ċertezza li grazzi għal Kristu, għal grazzja tiegħu li tgħaddiet lilna fil-magħmudija, il-ħajja ma tintemx, imma tinbidel. Fuq il-passi li Ġesu qed iterraq għalina u magħna, naslu hemm fejn Marija qed tistennina fil-qalb ħanina u fidila tal-Missier. Marija l-ewwel frott tal-għejd. Itlob għalina. Marija kewba tal-evanġelizzazzjoni. Itlob għalina. Marija sinjal tal-wiċċ matern ta' Alla. Itlob għalina. Marija sinjal tal-frott tal-Ispirtu. Itlob għalina. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Cieli et terra
il-ħin biex nilqgħu fostna il-Ġesu Ewkaristija. O Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrit li ommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati l-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmen tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħixu s-Saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Sinjur Alla, missier, mit-tron tiegħek l-aktaroli ħares fuq Kristu tiegħek u ħenna lina. Għax permezz tiegħu jitħassru d-nubiet tal-bnedmin u tingħata lilhom il-paċi ta' dejjem. Nitolbuk bil-ħerqa li f'mewtna l-ewwel darba li narawk ma jkunx li narawk b'illa iżda biħlewa u komfort. U sija feliċi li fija se naraw il-wiċċ tant mixtieq tiegħek li huwa l-għaxqa tal-qaddisin. Amen. Natura
jitolbu. U Alla, int f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Nirringrazzja lil Fader Gerard li ħassib biex iħejji din il-Via Sagra flimkien mal-helpers u l-ħaddiema l-oħra kollha tas-Santwarju ta' Pinu. Nirringrazzja lil qarrejja lil dawk li qraw, lil membri tal-kor. Nirringrazzja lil familji li ħadu sem stazzjon wieħed wara l-ieħor jerfgħu is-salib u x-xemat hija l-ħajja tagħna li nerfgħu is-salib stazzjon wieħed wara l-ieħor fl-istorja tal-familji tagħna. Nirringrazzja lil kappillani li ħadu ħsieb isibu l-familji u janimaw biex tistajtu tipparteċipaw għal din il-Via Sagra. Fuq kollox nirringrazzja lilkom ilkoll minn qalbi li joġobkom tiġu hawnhekk għal din il-Via Sagra. Grazzi lill-Kummissjoni Liturġika li tieħu ħsieb torganizza dawn l-inizjattivi ex-bieħ. Grazzi lill-helpers kollha li jgħenu biex il-Via Sagra se tirnexxi flimkien ma' dawk li ħadu ħsieb l-aspett tekniku, is-sound kif ukoll il-viżjoni. Nawguralkom ġimgħa mqazza sabiħa jekk Alla jrejt minn nhar il-ħadd li ġej l quddiem nibdew il-ġimgħa qaddisa, l-ġimgħa mqazza l-iktar ġimgħa importanti għalina l-insara. Ħadd il-palm imbagħad ħames ix-xirka l-ġimgħa l-kbira il-velja tal-Għid u l-Għid il-kbir. Jalla nipparteċipaw għal kull mument minn dawn il-mumenti ċelebrattivi sbieħ li jagħtu sens lill-ħajja tagħna. Grazzi u l-lejla tajba lil kulħadd.
Grazzi lilkom ukoll li segwejtuna minn djarkom għal din il-via sagra dioċesana li mexxa l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma minn quddiem is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu għal fuq l-għolja ta' Ammar. Tlabna dawn ir-riflessjonijiet sbieħ, il-parti kbira minnhom meħuda mill-bolla tal-indizzjoni illi l-Papa Franġisku iffirma fid-9 ta' Mejju illi għadda spess non confundit illi permezz tagħha ħabbar uffiċjalment il-ġublew tat-tama. Riflessjonijiet li jenuna kif qed noqorbu lejn il-passjoni, il-tifkira tal-passjoni u l-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nirriflettu fuq kif Ġesu fil-misteru ta' tbatija u l-mewt u l-qawmin tiegħu huwa wkoll it-tama tagħna, huwa l-unika tama tagħna, it-tama illi ma tqarrax. Il-Kor Dioċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorian Portelli anima din il-talba sabiħa tal-Via Crucis bil-kant sabiħ ftaħna u qegħdin nagħlqu bl-innu Vexilla Regis, is-sinjal tas-Sultan risaq lejna. Innu li huwa bħal eku ta' dak li permezz tiegħu ftaħna dan iż-żmien tar-Randan. Iċ-ċelebrazzjoni sabiħa u straordinarja bil-pellegrinaġġ storiku bil-Kurċifis Mirakolus ta' Ġisu li kien fostna fl-ewwel ħadd tar-Randan fil-gżira tagħna, kien espost għal 3 ijiem fil-Knisja ta' Sant'Antnin tal-Patrijiet Franġiskani u ttieħed f'pellegrinaġġ lejn il-pjazza ta' Għajn Silem fejn għamilna qatt ta' qima pubblika lil Ġesu is-salib, il-mislub fuq is-salib li huwa it-tama tagħna. Nistednukom sabiex tkomplu segwu il-mezzi soċjali ta' Dioċesi ta' Għawdex fejn jaslulkom diversi xandiriet speċjali f'dawn il-jiem li ġejjin, ibda minn nar id-Duluri, nar il-ġimgħa li ġejja u nibqgħu serjin saħat tilejt, però nfakrukom ukoll li matul din il-ġimgħa li ġejja fuq il-paġna ta' YouTube ta' Dioċesi ta' Għawdex kuljum fis-6 ta' filgħaxija se nkunu qed inxandrulkom il-kors ta' eżerċizzi tar-Randan illi ta' l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fis-Santwarju Parrokjali ta' Kerċem 15 ilu. It-tema illi ittratta kienet is-sakrament tal-Ewkaristija u s-sakrifiċċju tal-Quddiesa. Dawn tkunu tistgħu ssibuhom waħda kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa li ġejja fis-6 ta' filgħaxija fuq il-paġna ta' YouTube u xxerjati wkoll fuq Facebook ta' Dioċesi tagħna. Għal dawk li jixtiequ jibqgħu magħna l-mument ieħor ta' smigħ u riflessjoni tal-kelma ta' Alla, nofsija oħra fis-6:30 fuq dawn il-paġni inxandrulkom ukoll il-Lezzjo Divina tal-lejla immexxija minn Patri Marcello Ghirlando. Sadattant, grazzi ħafna lilkom illi segwejtuna kif ukoll lill-istazzjonijiet li kienu maqudin magħna, t-televiżjoni, ir-radju, il-paġni tal-mezzi soċjali ta' diversi parroċċi. Nirringrazzjawkom minn qalbna u inselmulkom.